energetika, determinata u sensittiva. Għandi memories bħafna ħafna ħafna ta' tfulija tagħna, xalkemm ħafna nies jaħsbu li jiena l-kbira, Mirjam hija l-kbira, Mirjam hija erba' snin ikbar minni. Allura somehow isna dejjem kienet twitti triq għalija, allura l-affarijiet li għalija kienu forsi diffiċli biex tagħmilhom, hija dejjem sib titri emotija. Għandha karattru lovely character, karattru sabiħ ħafna, naqbel ħafna magħha fuq kollox, fuq kull aspett ġifieri fejn tidħol il-familja, fejn tidħol it-tfal, fejn tidħol ix-xogħol. Il-television, intajna tru il-media. Komplementa serata tajba lil-kulħadd dan huwa il-programm Tim għal din il-ġimgħa. Nirringrazzjawkom ukoll tal-korrespondenza tagħkom. Niddeskrivi lil Mirjam bħala persuna bruħ soċjali. Persuna li tifhem liż-żgħir, tifhem lill-batut. Hija persuna li sempliċi, li hija sempliċi, però li hija sinjura fil-valuri u soda fil-prinċipji illi temmen fihom. F'dawn l-aħħar xhur innotajt kwalità sabiħa oħra f'Mirjam u hija dik illi kienet kapaċi toħloq bilanċ bejn id-diversi aspetti ta' ħajjitha, l-ħajja tax-xogħol, il-ħajja pubblika u aktar importanti dan l-aħħar is-sanda l-familja tagħha u kienet kapaċi wkoll toħloq il-bilanċ bejn dawn id-diversi aspetti ta' ħajjitha. Mirja, jekk titla se tkun qed tagħmilha bil-familja bit-tifel x'inhu l-pjan tiegħek? Ara fil-fatt meta kelmuni dik l-ewwel ħaġa li tkellimna konna John. Kien interessana kien ovvjament fit-tifel tagħna Jack. Iddeċidejna li mmorru fejn mmorru dejjem ħmis flimkien, naqsmu responsabiltajiet u dejjem nissapportjaw xi xi. Ma jista' jkun forsi hija straightforward iżejjed, allura tanti onesta taf tkun straightforward iżejjed u forsi mhux kulħadd taf kif jista jaċċetta dak iż-żejjed. Naħseb d'akkord ifetta ħadd hija straightforward. Hija persuna li tassoċja ruħha maż-żgħir, mal-batut, hija persuna li taħdem ħafna, tidħol għal dak li tagħmel b'impenn, b'impenn li toħloq suċċess minn dak li tagħmel, hija persuna onesta, integra u dawn il-kwalitajiet kollha flimkien jiena nemmen li huma essenzjali għal kull min huwa involut fil-politika. Huwa preġu u difett fl-istess ħin illi tagħmel ħafna affarijiet fin qasir. Huwa preġu għaliex juri l-effiċjenza tal-persuna li qed tkun kapaċi xi kien deliver. Però minn aħħar huwa difett fuq livell personali għaliex jista' jkun jieħu ħafna mill-enerġija tagħha. Però alla jbrik għandha enerġija ma tispiċċa qatt ma nafx kif fejn iġibha u tibqa' dejja. Bil-ferħ meta twilet it-tifel f'Lulju li għadda. Bidwe jaq meta mitet Nirvana, ħabiba tagħna, it-talfa tagħha ħassejniha ħafna. Wara li twilet it-tifel jiena Nirvana jisna aktar sirna close. Nsir ballerina professjonali, ma rnexxilix. Storikament joġobni ħafna Manuel Dimek, preżentament lil Joseph Muscat għaliex inni nafu minn meta konna żgħar fil-forum Żgħażagħ Laburisti anki l-1 u bqajt insegwi l-mixja tiegħu għall-Membru Parlamentari Ewropew, kap tal-Oppożizzjoni u llum Prim Ministru ta' pajjiżna. Dan kien jisu pass naturali għaliex meta kellimni anki Joseph Muscat isa kienet għażla li morna liha. Fl-elezzjoni ġenerali kont iktar involuta mill-aspett ta' komunikazzjoni u din id-darba qiegħda waħda mill-kandidati. Kelli inkoraġġiment ċertament mill-familja tiegħi, imma b'mod partikolari mir-raġel tiegħi John, għaliex li kieku m'għandix l-appoġġ tiegħu żgur ma kontx se nidħol għal xi ħaġa bħal din. U ovvjament l-inkoraġġiment tan-nies li għalija importanti ħafna. Hemm ħafna jgħidu li huwa ġenerus. Jiena ngħidlek il-verità fid-dettalji tas-salarju preċiż ma tħallx, però nemmen li r-rowl ta' Membru Parlamentari Ewropew huwa wieħed li tista' tagħti kontribut kbir fih. Itqajt ma' din il-mara u qatli prosit qatli sejra Brussell u jiena qattilha għadni m'iniex eletta, qatli m'inti mhux diġà għażluk. Għattila le, għattila ġdak hemm elezzjoni u n-nies iridu jivvutaw. Għalli ma' min jivvota? Għattila kulħadd u għattila Malta u għawdex kollu. Għalli, ġifieri jiena nista' nivvutalek? Għattila mela. Għalli toħroġ fuq id-distrett tagħna inti? Għattila le, għattila dak l-imkien. Orejt, orejt. Ġifieri jiena nista' nivvutalek? Għattila iva. Mela nivvutalek.
Wara ftit kienet għadha mhux konvinta, reġgħet daret, qalt li allura lilek għadhom ma żlugx. Nemmen li politiku sew jekk fuq bażi lokali u anke fuq bażi ta' Parlament Ewropew għandu jkun hemm biex jiffaċilita l-ħajja tan-nies u jtejjeb il-ħajja tan-nies. U jiena l-iktar ħaġa li tinteressani hi li jintejjeb għall-aħjar il-ħajja tal-ċittadini tagħna li wara kollox tkun qed tirrappreżenta fil-Parlament Ewropew. L-opinjoni tiegħi Mirjam għandha l-kwalitajiet kollha biex tkun MP ideali. U hija bniedma li vera tisma' mhux her way and that's it, persuna li tisma' u xi reacts. Għaliex nagħmel li għandha l-kredenzjali kemm akademiċi, kemm professjonali, u l-kredenzjali illi jagħmluha persuna illi tħoss il-polz tal-poplu u ma tinsiex il-polz tal-poplu ma tinsiex minn fejn telqed. Semmilkom nilqakom għal-programm ieħor mis-sensiela ta' xandiriet politiċi. Mirjam Dalli, One News. L-għonet etnara li preparata ħafna fil-sujġett, jider li studijat il-sujġett u minn aspett tekniku jider li preparata tajba u taf għal xi ġdieħla. Minn aspett forsi aktar wiesa', Mirjam, għalkemm se tikkontesta fuq tikiet ta' partit politiku partikolari, il-Partit Laburista f'dan il-każ, hija persuna li peress li dejjem aġixxiet b'mod moderat, aġixxiet dejjem b'rispett lejn l-avversarji politiċi tagħha. Allura hija persuna li aktar aċċettata minn firxa wiesa' tal-poplu Malti oggi.